u oħra qed joffru portafol mod ieħor. Għalija qed nissuġġerixxi lil kunsilliera għalija l-għażla mhijiex minnu l-iktar maħbub, minnu l-iktar għandu storja politika or whatever. Who is the right person at the right time għal partit illum? Ma fil-moment, x'għandu bżonn li jkollu? X'inhu l-kredenzjali li għandu jkollu? Ġifi maturità uniqfu hemmhekk? Leadership fis-sens li ġib nies ta' minn kull imkien fil-partit, ġifieri mhux biss fil-ħdan l-istrutturi tal-partit, imma wkoll tinżel għax aħna nitkellmu fuq is-sussidjarjetà li nippritkaw. U li qed nisma' jgħina li mhix prattikata daqskemm suppost tkun. U jiena nuża wkoll ħafna klim Taljani nuża wkoll il-kapillarità, ċoe dik il-ħaġa li twassellek sal-aħħar punt il-bot fil-kas tad-demja, sal-aħħar punt tas-seba' fil-kas ta' leadership ta' sal-aħħar persuna. Papa Francesco u mhux inqabbel ruħu miegħu qal il-poter, il-veru poter huwa servizz. U jina rex nixtieq nilħaq l-iktar fqir tal-Knisja. Jekk aħna ntroduċuhom daw f'dan il-partit u f'dan in-nazzjon, ifisser li għandna bżonn nilħqu dak il-poplu li tlifna u iktar. Ara, Sur Buġejja, l-eks president tal-Partit Nazzjonista, Dr. Frank Portelli, għamel checklist ta' kwalitajiet li tikollu il-kap tal-Partit Nazzjonista. Għal li tikun fost oħrajn onest, affidabbli, kapaċi juħu deċiżjonijiet, kapaċi jaqgħad, jaf jikkomunika, jaċċetta d-diversità, jipromovi id-drittijiet ċivili, jaċċetta l-kritika u jirrispetta l-opinjoni tan-nies. Tħoss li dawn huma l-kwalitajiet tiegħek għax ħafna minnhom ma semmejthom lix? Jien ma kellix l-istess checklist tiegħek, jien għandi l-idea tiegħi kif għandu jmexxi. Mhux tiegħi jdina ta' Dr. Portelli. Tiegħek fis-sens dak li issa li għadek kemm għad. Diħad forsi tinstem arroganti. Dawk l-affarijiet kollha li inti semmejt jeżistu fil-leadership fil-business. Jeżistu fil-kwalitajiet ta' leader kapaċi fil-business. Il-kwalitajiet kollha li semmejt. U mhux għall-partit biss, għan-nazzjon ukoll. Ma kwalitajiet ta' leader. Ifimni jgħu, tittuqgħod naqra attent minn din għaliex qas titqabbel jekk innifsek ma' Berlusconi, għaw forsi minn qablek ma' Berlusconi, jisbona għana. Mandiġ ta' samxej ma' Berlusconi. Ma' dak ukoll kien businessman, ġifiri ma' kellux dal-kwalitajiet kollha, ġifiri naħseb kellu affarijiet. Kellem fuq Berlusconi, per nitkellem fuq. Jiena persuna li ġej minn familja minn taslima ta' 12 tfal, issellift il-flus biex niżewweġ u ħallastom lura lill-missieri. Kelli suċċess fil-ħajja, imma l-persuna minn fejn ġej għadha hemm. Mela jien persuna law ħaġa pinġewni ħafna iktar senior milli realment jien. U t-tieni komparawna ma' Berlusconi li m'għandix naqsam xejn. U t-tielet il-persuna ġewwa illi twildet taslima u għexet sa 21 years taslima għadha l-istess. Għandha ftit flus il-bank. Ftit flus. Komparativament ma' ċertu nisoħra u Malta stess, ftit. Konvint li kapaċi tikkomunika b'mod tajjeb u effettiv? Jidir li diġà qed nikkomunika b'mod tajjeb u effettiv ma' nies li qed nitkellem u hekk qed jgħiduli jew b'wiċċhom jew inkella bil-handshake li tuni fl-aħħar jew inkella bil-body language li qed ituni meta nintaqa' magħhom. Isma' ftit din is-silta li ħadna meta mort tippreżenta n-nomina tiegħek, nisma' ftit. Sa minn mindu tħabba li din il-kariga se tkun vakanti, jiena qatt nosserva l-messaġġ qawwi li beda jiġi espress mill-pubbliku ġenerali sew minn nies li għandhom għall-qalbhom il dan il-partit, kif ukoll minn nies li għandhom għall-qalbhom il-futur politiku ta' Malta. Fejn allura importanti li jkun hawn almenu żewġ partiti kbar li jkunu jistgħu joffru l-għażla ta' tmexxija kompetenti u għalija tal-poplu biex meta tasal l-elezzjoni ġenerali l-elettorat ikollu għażla diffiċli u mhux faċli x'jagħmel. Naħseb li b'umiltà kbira jien għandi l-kwalitajiet u l-profil li n-nies jaraw li għandu jkollu l-kap il-ġdid f'dan il-ċirkostanzi li jinsab fih il-partit illum. Għalhekk, peress li din mhijiex elezzjoni ġenerali, iżda elezzjoni fih dan partit politiku, f'dawn il-ġimgħat li ġejjin, ser inkun qed nagħmel ħilti biex inwassal il-messaġġ li dejjat u l-pjani tiegħi direttament lil kunsilliera li ser jeleġġu l-kap tal-partit fl-4 ta' Mejju mingħajr kampanji sensazzjonali fil-medja li jdejqu lin-nies b'xi forma ta' kampanja elettorali oħra. M'hemm slogans la programmi elettorali jew kampanji ta' marketing u PR għax dan mhuwiex business.
Sur Buġeja, ma taħsibx li l-komunikazzjoni tiegħek f'dik l-okkażjoni f'ħaġa sempliċi bħal ma kienet din ma kienx tajba ħafna spiċċajt taqra kelma b'kelma diskors li kellek ippreparat. Rajt li preparajt. Rajt il-messaġġ għaliex. Il-messaġġ kien li dak kien l-istatement f'dak il-mument u ma konċ se nagħmel propaganda press conferences fuq il-medja. Din hija elezzjoni interna tal-partit, ovvjament il-pubbliku għandu dritt kollu jkun informat. Jiena lan tiegħi kien, għax ma konċ magħruf mal-Kunsilliera, magħruf mal-business community, ma mhux mal-Kunsilliera l-poplu ġenerali. Lan tiegħi kien li mmur lejn l-elettorat tal-partit li huma l-Kunsilliera biex nadilhom il-messaġġ tiegħi, l-idea tiegħi u niddiskutihom magħhom. Jekk kollu sew mal-fatt li taqra messaġġ sempliċi bħal dan kellek taqrah biex tikkomunika trid tikkomunika b'lajnejn, trid tikkomunika bil-body language. Li qed issa mhux qed naqrah il-messaġġ. Ma tistax taqrah ma tkunx ippreparat mistoqsijiet. Dak kien dak il-mument wara n-nomina rajt il-messaġġ ma ħadx questions dak il-mument għax derli li kondi ġa ħriġt fuq il-medja, jekk kondi ġa għamilt minn għalija Bondi Plus, jiġifieri ma qrajx messaġġi f'Bondi Plus. Jiġifieri ma kienx hemm xi skop il-fatt li wieħed jaqra messaġġ illi għax ma nafx nagħti risposti. Il-punt kien rajt messaġġ wara n-nomina u x-xogħol tiegħi kien minn dak il-mument il-qudiem. Minn dak il-mument nitkellem mal-Kunsilliera. Il-diskors tal-medja, il-messaġġ tiegħi kien, għax kien hemm min interpretaħu forsi ma spjegajtu xin tajjeb, kien li jemmu se nimponi ruħi fuq il-medja bi slogans, propaganda, ħafna xinxilli, if you like. Li kont qed ngħid hija, jien kull saqsini mill-medja mort. Kif ġejt il-lum ġifiri mhux ma kienx messaġġ marriċ nitkellem mal-medja. Ma tistax ma tikkomunikax mal-medja. Ma nistax. Ma kienx dak il-messaġġ. Il-messaġġ kien minix se nagħmel propaganda elettorali tip elezzjoni ġenerali. Hija elezzjoni ta' kap ta' partit, l-elettorat huwa huma l-Kunsilliera, qed nistieden ukoll għamilt couple of events qed nistieden ukoll it-tesserati għax huma membri tal-partit. Ġifieri ma kienx diskors li qed nirtira mill-medja kien min issa nimponi ruħi in a tedious way fuq il-medja. Imma mill-banda l-oħra ma tistax ukoll anke l-Kunsilliera insa l-medja l-mument li daw ma jkollhomx il-programm politiku tiegħek irid ikun jafu. Jien għandi lista ta' idejat, jiena ma nħobbx imwiet affarijiet li ma nistax imwetta. Il-business jgħalmek illi jekk ikollok problema tanalizza l-ewwel u mbagħad toħroġ bis-soluzzjoni u jkollok deadline biex issolvija. Mela, peress li ma konċ involut ħafna fl-istruttura tal-partit, avolja kont fil-backroom, ma konċ naf l-istruttura kolla, minn issa ngħid l-affajiet kolla li kelli f'moħħi għax għadhom jiġu studjaw. Però l-importanti ma kienx laqqas dak, kien li nxtaqt nieħu daw l-idejat qed niddiskutihom mhux bħala speech, qed inpoġġi mal-Kunsilliera, qed nieħdu kafe flimkien, qed nitkellmu, qed ngħidilhom x'naħseb jien. I'm taking questions from the floor, jiġifieri f'mod interattiv, anke l-events, mhux qed nagħmel speeches, qed nieħu questions from the people of the party. Mela, skont ir-risposti li nagħti, in-nies qed jitgħallmu x'inhuma l-idejat tiegħi. Meta nasal li nkun fassalt l-idejat tiegħi u ġibthom flimkien mal-idejat tal-Kunsilliera u tal-Kumitati, jien fl-aħħar jiem tal-idejat għandi, disantik one or two examples. Imma minis se nidħol hemm u ngħid jiena jidhir li għandna nagħmlu hekk, l-ewwel se nisma' il-Kunsilliera li huwa l-elettorat tal-partit. Nistid dak it-tieni eżempju li kont ħaddin. Kunsill kulleġġ ta' Presidenti tal-Kumitati, jien jidhir li il-President tal-Kumitati għandhom ikunu kollha parteċipi il-diskors li għamilna qabel, parteċipi fid-deċiżjonijiet u fil-policy formulation tal-partit. Isiru stakeholders ta' dawk il-policies u ta' dawk il-deċiżjonijiet. Bħala stakeholders jihduhom lejn il-kumitati. Il-kumitati jisiru stakeholders jihduhom lejn it-tesserati u t-tesserati lejn il-poplu. Dak huwa eżempju ta' xi ħaġa u huma diġà rappreżentati fuq il-kumitati eżekuttiv, ma jiena jidhir li għandu jkun hemm kulleġġ tal-presidenti kollha tal-kumitati. Il-kapillarità tagħna teżisti fil-każini u fil-kumitati lejn it-tesserati. Issa jekk inti tkun elett fl-erba ta' Mejju, kif ser tkun kap tal-oppożizzjoni? Għax inti membru fil-Parlament? Dik hija xelta li għandu jagħmel wieħed parlamentari jekk jixtieqx lil kap tal-xi ħadd, jekk jixtieqx il kap tal-partit li jkun ukoll il kap tal-Oppożizzjoni. Kull minn dawn li jistgħu jagħmlu dil-biċċa di xelta li qed tajt inti huma sitta kellimthom dawn?
Etinkellem, et niprofa nkellem il-kulħat. Li daw sittajem bis. Jina, et niprofa. Biex ikunem co-option, u jħed mis sittaj tal fl Jina, et niprofa nkellem il-kulħat, u jidirli li jemmu kol diskors ta' sens, miex et najt li xaħat obbligat jamila, jemmu diskors ta' sens lejn il-partit, jekk il-kap tal-partit għandu xie kollu l-fakolta illi jkun il-kap tal-oppozizjoni. Dina ġrat wara kollox lil-Joseph Muscat. Ma meta kien hemm każ tad-Dr. Muscat, konna nafu li hemm persuna li est ċedi jippronunzja ruħu kważi kważi bil-qudiem. Din darba għadna ma smajna ħadd jippronunzja ruħu lest warrapu biex qed issiġri jekk fil-Parlament. Ma saqsejthomx, ma saqsejthomx. Ma naħseb ma jidhom. Dik hija xi ħaġa kruċjali għall-kunsillira li jkunu jafu dat-dettall. Ma nafx hekk. Għax ma jidux jaħlu kap ta' partit illi ma jkunx kap tal-oppożizzjoni wkoll. Dik hija deċiżjoni tal-kunsillira mhux se nitkellem għalihom. Id-diskors huwa li jidirli li jkun hemm persuna waħda għax waħda hemm bżonn illi tħalli l-post għal kap ta' partit biex isir kap tal-oppożizzjoni. Ma din tit-tofrija hi, ġifieri, u kull m'hemm sid-deputati li jistgħu jagħmlu dan. Ġifieri, dawna ħaq kellimthom biex inti kien ikollok karta f'idejk biex inti tagħmel il-kunsillira. Ma kellimthom, x'għed ngħidlek għandi programm ta' media, ta' kumitati, ta' one to one, u beħsieb nkellem nipprova nkellem il-kulħadd, mela se jkunu inklużi. Kif Dr. Buġeja, Sor Buġeja, inti fil-fatt